sinjuri t-tiletiġrija tal-program tuħal naħodna fil-klassi bronz għawek għara l-ewel zewċ t tal-klassi koper issa għanna wahda tal-klassi bronz fejn għawek edin għaraw il-numru wieħed Aħħġel bil-numru t Fiji Fidji Badrek, t Lotten erba Denver of Four, hamsa, Happy Gamble, bil-numru 6 mbaħt Fanjo du Boka Aġe, bil-numru 7 Fabio Della Vali, bil-numru 8 Fast and Good, disa fille fingel, 10 Bay Bay King Tony, bil-numru 11 Aġe Merite, u 12 Boss Crowns, għawek bidu uffiċalita din tijrija, awek għawek kenna l-bidu tajja pal Skogin Lottin, fiġi badrek, mannaħata barra taħħom Denver o 4 u Happy Gamble jessiltu kolla għal-pozizjonijiet ta' u d-dim e kif un insibu lill sibu l, -l bejbej King Tony segwit mannata barati u minn fanġo du bokaġ fil-finger Fabio della Vali Boss Crowns kif u kol għanna l-Fast and Good u d i-game merite kif dir-tiġrija tal-distanza e ta' mil fadella madwar 1200 metru għatmim ja' id-debba skogin lotten għawek, misju għamin lawċi, John għawek, vella li ikompli iżom il-kmand ta' din il-tiġrija minn Fidġi Badrek, kumbat għanna għara dawn emmek l-dak li juwa fanġo dubbo kaxi li ġejb saħtu man barra għadu kif għabess emmek l-dak li huwa il-Zimel Denver u biex unbat il oħrajn pal Bay Bay King Tony mek fil-raba pozizjoni mek għal Jean Paul Polidano segwit minn fil-finger, jekomplu til-line down jemmek warajom għandom l-dżwimel oħrajn li di joqorbu ma' dawn ta' uddin fostom Boss Crowns ta' David Ellu l-ek kifissa għam l-dżwimel madwar madwar 500 metru għatmim jadejjem Skogin Lottin fuq uddin taħt l-attak ta' Fidji Badrek u dak li juwa Baby King Tony minn Fille Fingel u Boss Crowns kif dan għam l fl daħlu gurva ta' din il-tijri ja Skogin Lottin sissa għetirna xila iż zom tul vantaċ Rodni Galperoj ta' Luigi Badrek biex jagħti l-attakk finali tiegħu minn Baby King Tony u dak li huwa fille finga kif daw żimmel daħlu fi dritta finali jibda l-attakk ta' Fiji Badrek fuq Skogen Lotten, Skogen Lotten minn Fiji Badrek, Rodni Gat, jieħu il-kman ta' wekku jindirizza li zimel tijaw għal rebħa, rebħa li hija wkoll li tielet waħda f'dana il-programm għalih minn tliet tiġrijiet rebħa sabiħa għal Fiji Badrek bl sprint finali taħt il-gwida ta' Rodni Gat wara illi nis fl-ħar kien daħal fit-tini pozizjoni il-lum tejjeb fuq dak ir rizultat rebħa għal Fidġi Badrek minn Bay Bay King Tony li finalment jala u koll fil-tini pozizjoni għawek f-dini għal wieħed mill ħjar rizultati għal ġewwa pajizna it-tiret posta skogil lotin raba posta għal fil U għod ninerġaw nil-taqaw u kol, din id-darba għattilet rebħa illi kelle kull sissa minn daqstant stant tiġrijiet u kol illi ġew organizzati. Din id-darba rebħa eppiġi badrek tkun ftit differenti, specialment mill ewwel wahda me tal-trajna aktar kmini, minħabba l-fat rod illi, kif mistenni skogan slotten kienet l-aktar wahda b -sakhita. Wara l karotza tatlu, inti b'għajt istenna l-momento opportun li l-axħar biex tara l skogan slot t-naqqas mil u d long ta' għamil reazzjoni tijak. Għar t t-dabba tal-għat l-numru tajja, għet għek mor għar għad li n għad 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 fil għad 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 Ja, yeah, debba konsistenti, debba ta' numru, debba ċara klasi taħħa, klassi bronz, tajem. Rod, nisissa saru sagħu t ġrijiet, rajnik t it-lieta. Bdejt bit il-lumjon lum jon u s ma nħidwix bi kbira u li narawk nerġaw għal intervista uħra, il-kommenti ti dwar da. Da xieġi minn xol kbiru, ma kontent bi-rezultatu. Rosset, rod. Thank you.